Il-Prim Ministru Joseph Muscat minflok jipprova jsolvi l-problema ta' kontijiet ogħla li qed iħallas il-konsumatur għall-elettriku f'kummenti li ta' pprova jċekken din il-problema. Mistoqsi minn Net News, Muscat sempliċement qal li din hija problema li qed jaffaċċjaw il-ftit minkejja li huma l-konsumaturi kollha li qed jirċievu kontijiet fuq bażi irregolari bil-konsegwenza li jispiċċaw iħallsu iżjed. Jintlabt biex nara min-naħa tal-regolaturi warms l-ilmenti li qed jkun hemm fiċ-ċirkustanzi ta' xi kontijiet ewlenin fosthom ta' nies li mhux qed jirċievu estimates, mista qed jirċievu l-kontijiet actual u r-regolarità tagħhom ta' kull xahrejn tista' twassal u waslet għal ċertu ilmenti, mhux qed ngħid li ħadd qed jigdeb jew ħaġa oħra li jiżguru għal kontijiet m'għolewx. U minkejja li iktar kmieni din il-ġimgħa diversi ġurnali lokali jippubblikaw kontijiet li jiġdu kif il-konsumatur qed iħallas iż-żejjed, il-Prim Ministru mill-ġdid warrab dawn il-provi. Qed naraw jekk hemm lok ta' dawn l-ilmenti biex inħarsu lejhom sewwa u qed nistenna review dwar dan ir-rigward. Żgur imma nerġa' ngħid kontijiet żgur li ma qolewx. Il-kliem tal-Prim Ministru jkomplu fuq stqarrijiet simili ta' deputati oħra tiegħu fosthom Glenn Bedingfield illi lejliet waqt il-programm Net Live iddikjara li rċieva kont ta' 58 euro għal xarejn ferm bot mir-realtà li jaffaċċja l-pubbliku. Kif ħallastu f'daw il-jiem, meta noqgħod ma ħallasx iktar minn euro kuljum. Allura inti fissax hemm ħafna minn qed L-istess Glenn Bedingfield li minkejja l-menti kontinwi iddikjara li lilu ħadd ma kellmu dwar din il-problema. Ma kellmukomx in-nies fuq għax lilna kellmuna ħafna fuqha. Jiena ma sibt il-ħadd min ikellimni fuqha. Fil-preżent, saħansitra hemm konsumaturi li resqu l-alarms quddiem il-qorti dwar din il-kwistjoni.